Il-minuta tibda issa. Andrew Borg Wirth, kuratur. Andrew, kuratur. Għaliex kuratur? Jiena oriġinarjament studjajt biex insir perit, dejjem oġbuni l-istejjer, u mbagħad bdejt naħdem mal-artisti, dejjem kont kurjuż. U xittik l-iktar sodisfazzjon f'da x-xogħol? Ir-relazzjonijiet li għandi mal-artisti dejjem ġodda. X'inhu l-ispiritu tax-xogħol tiegħek? Nipprova insib opportunità li nikkolabora u li nagħmel xogħol interdisciplinarju. Min fejn ġejda l-bżonn biex tikkolabra man-nies u artisti? Dejjem kurjuż jiena li nara dak li mhuwiex qed isir u nagħmel mezz illi jista' jsir. Noħloq post ġdid biex l-artisti isibu stejjer tagħhom, isibu l-vuċi tagħhom u jsibu kollaboraturi ġodda. X'parir tagħti lilek innifsek li kif żgħir? Tagħmilx dak li taħseb se tagħmel, għamel dak illi taf huwa onest u tiegħek.